ħajja waħda qalb in-nies. U mit-tempju ta' Ħaltarxin ġejt issa l-Birgu ħammur inżur il-Mużew Marittimu u fl-istess ħin induq ftit l-istorja permezz ta' proġetti li għandhom il-Heritage Malta fejn studjaw x'kienu jieklu missirijietna fi żmien l-antik u qegħdin jikkreaw dawn il-platti mill-informazzjoni li nġabret. Għajdinna xi tagħmel mill-kien. Mela bħalissa farrajna l-ilma biex nippruvaw kemm jista' jkun nkunu preistoriċi. Prattikament preistoriċi għandek l-elementi għal l-ilma, in-nar, l-ikla u mill-inqas affarijiet. Issa ju tibda ssir nibdew inxommu wkoll l-ikel. Jibdew jaħdmu sensi kollha. Huma sensi eżatt l-esperjenza ta' min kien jiekol dak iż-żmien xorta x'kien jara ixommu jdu. Eżatt. Li għandna hawnhekk kif imni jidhru l-affarijiet huma ftit imma huma kollox li dak iż-żmien kellna aċċess għalihom minn Malta. Daqshekk, ġifieri dak iż-żmien jekk ħansajru l-gidi li sansajru llum. Eżatt. Kull ma tista' tagħmillu minnu il-melħ, miegħu il-melħ. Issa il-melħ pereżempju maħniex ċerti huma kinux jużawh. Imma fil-verità Malta hija gżira l-melħ kien available, kinux jużawh jew le din il-problema tal-preistorja fejn int m'għandekx ir-riċetti miktub. Okej, imma pereżempju anke l-werqa tar-randa. Ir-randa eżatt kienet teżisti. Il-gidi pereżempju nafu illi kien l-aktar annimal komuni, il-mos, matul il-preistorja kollha. Tista' tgħid meta tara l-kwantità ta' għadam li jinstab, dejjem il-moża hija l-aktar waħda popolari. Di baqgħet sa s-seklu 20 bażikament fejn kienu jużawhom għall-ħalib. U l-moża dak il-vantaġġ l-għandha tista' tużaw ħafna affarijiet u hija annimal low maintenance ħafna ħdej annimali oħra biex iżomma. Allura l-Malta perfetta. Mela, għandna l-ilma fil-fuħħar u n-nar. Kemm nitfgħu il-gidi ġal ilma. Ħara raħam dan irid jissajjar bil-mod tipo. L-ideja, ifhem l-ideali u dak iż-żmien nimmaġina li kienu jkebsu bil-injam, jiġi ġamaru, tifhem, u kellhom ħin nimmaġina. Kellhom dispożizzjoni tagħhom. Slow cooking. Mela. Kienet tajjeb. Issa tħawru. Issa kemm nitfgħu ir-rand. U nistennew li jibda jgħalli bil-mod u l-proċess jieħu l-ħin tiegħu. Okej. Għandna sa għandek satejn, titħallihek satejn, no? Satejn tlieta. Clive, sa kemm qed isir il-gidi. Għajdli naqra kif intom sejrin u l-feedback li tieħdu minn in-niesek meta tkun qed iddewquhom dawn it-tisjiriet fil-każ tal-lum tal-preistorja. Eżatt, eżatt. Il-feedback tan-nies huwa wieħed illi qabel meta tidħol ġo mużew tara l-artifacts ġo l-vetrina. Aħna dejjem dik nispjegaw. Illum wieħed jidħol ġo l-mużew qed ipoġġi bil-qiegħda u letteralment qed iduq l-istorja. Ġifieri llum l-ewwel darba li għamilni din u ovvjament ġiet full books mal-ewwel fej bniedem poġġa bil-qiegħda u wara spjega żgħira fuq il-fdaljiet li nstabu relatati mal-ikel, relatati mhux biss mal-ikel bħala simboli, imma ma dak li naħsbu li kienu jieklu. Qegħdin nerġgħu nagħmluhom ġo platt u dik il-bellezza tagħha illi minflok battu tfajt xi ħaġa ġo l-vetrina bniedem qed jesperjenza wieħed mill-ikbar pjaċiri fil-ħajja llum li huwa l-ikel
u l-kumpanija, mhux hekk hu. Hemm naħseb sfida imma anka pereżempju meta ikollok xef tgħidlu isma' il-gidi m'għandekx xejn biex issajruh li fil-werqa randa u l-ilma u n-nar. Għax illum meta nagħmlu l-ikel, ovvjament għandna x-xelta tal-ingredjenti. U ma they are widely available. Il-veri fis-sens jekk tittamel inti il-gidi b'xi spices li ġejjin mill-Far East tista' taqbad u tagħmlu. Tifhem? Allura meta x-chefs li huma ovvjament huma mdorrijin li jsajru bil-metodu tal-lum u ngħidulhom isma' titissajjar b'mod tal-prehistory u dawn huma l-ingredjenti li forsi toħroġ klieta l-iktar erba' għal-bidu jitfixklu, ma mbagħad hemmhekk toħroġ il-kapaċità tax-chefs tagħna l-Maltin sewwa illi litteralment mill-ftit toħloq platt illi żgur issa la jkun lest ħadduqu ħajogħġbok. U anka tara naħseb tajt l-iskill ukoll, ma pereżempju anka tara d-dewmien ta' kemm issajru għax inti tista' jew tagħmel fast cooking. Tolli n-nar tiftaħlu s-sajru bla-doċċ, jew inkella pereżempju tieħdu bil-mod. Aħna mill-fdalijiet nafu pereżempju kif kien isir it-tisjir li ovvjament bl-injam u bin-nar. Issa meta sajjar bin-nar u bl-injam aħna nafu kemm ħajdum l-ikel letteralment biex isir. Qed tifhem, allura inti llum toħloq dak il-proċess bħalu. Mela llum preistorja. Eżatt. Mill-istorja ta' l-insibu Malta, tal-istorja kollha tagħna mhux preistorja biss, x'tip ta' platti ġew kreati permezz tat-taste history u tal-ima perjodi? Aħna dejjem nikkreaw skont l-evidenza. Jiġifieri aħna ma nikkreawx dak li tqum filgħodu tgħid ħa nagħmel hekk, skont l-evidenza, skont ir-riċerka. Jiġifieri iktar ma r-riċerka tiżviluppa, jiġifieri iktar ma niskopru x'hemm fid-dokumenti, iktar ħa toħloq platti. Pereżempju, l-iktar li konna affukati dal-aħħar huma ta' żmien il-kavallieri fejn hemmhekk anka deżerta u ħelu nafu x'hemm. Żgur. Dan kien żmien meta kienu iġibu. Eżatt, iċ-ċikkolata aħna f'Malta, jiġifieri aħna fil-periferija tal-Ewropa mhux fiċ-ċentru, kellna l-kafè diġà, kellna diġà iċ-ċikkolata, kellna s-sorbè, jiġifieri għandek bżonn is-silġ. Fimti, fej f'Malta 30 grad, 35 grad, imma dan nexxilhom iġibu s-silġ mill-Etna, mill-vulkan l-Etna, jiġifieri dejjem qegħdin iġibu s-silġ. Jiġifieri jagħmlu s-sorbet tal-lumi, anke tal-larinġ, il-marmalades, u ħafna platti oħrajn illi il-kavallieri u l-grammastri kienu jagħmlu mezz illi juruhom lill-foreign dignitaries, l-ambaxxaturi li kienu jiġu jagħmlu mezz kemm il-kċina tagħna kienet rikka dak iż-żmien. Mela. Mela Josef, bħala annimali qed insajru l-gidi, nafu x'tip ta' annimali kienu jieklu, imma is-siġar kienu jagħtu frott x'kien hemm li nistgħu ngħidu kien miżjud fil-menju tan-nies fil-preistorja. Bħala siġar naraw siġar differenti jidħlu fi żminijiet differenti. Pereżempju, fi żmien it-tempji naraw Malta permezz ta' coring da sirna nafuh permezz tal-polin. Bdew jinżeraw f'Malta is-siġar tal-għeneb, bażikament. Barrek rajna il-ħarrub ħireġ ukoll. Issa dawn il-loġika tgħidlek jekk kienu qed jinżeraw ir-raġuni kienet biex in-nies jieħdu xi ħaġa minnhom. X'kien isir mill-ħarrub ma nafux. X'kien isir eżatt kif kienu jipproċessaw biex jiklux ma nafux. Pereżempju għeneb nafu li kien isir l-għeneb ma jfissirx li kienu jagħmlu ħinbit. Hemm qabża fit-teknoloġija enormi bejn għeneb u mbit. Barrek għandna evidenza li f'Malta kien it-tina. Għandna dil-evidenza permezz ta' imprints ta' tin li nstab fuq fuħħar u barrek ħaġa interessanti nafu li viċin tagħna Sqallija
1000 sena qabel l-evidenza ta' Malta tat-tin kienu diġà qegħdin jikluha f'ċertu postijiet instab it-tin. Issa peress li aħna nafu daw in-nies kienu jimpurtaw ħafna affarijiet minn Sqallija li Malta ma kinux jintużaw. Jiġifieri in-knowledge kien hemm. Allura jiena konfidenti ngħid il-probabilità kienet illi kienu jiklu wkoll. Jiġifieri kellhom ftit imma xorta għexu, xorta kienu b'saħħithom milli jidher, xorta għamlu l-affarijiet bħal tempju u l-binjiet illi insibu. Jiġifieri naħseb bħala nies kienu good survivors nistgħu ngħidu. L-ikel huwa l-ħaġa illi ttik l-opportunità li tibdi dat-tempji jekk inti qiegħed teħli l-enerġija tiegħek tal-ġurnata fuq jien x'se niekol minn tista' tagħmel dawn l-affarijiet, allura kellhom networks, food sources b'saħħithom biżżejjed illi setgħu jużaw l-enerġija tagħhom għal affarijiet oħra. Bħala kemm kienu b'saħħithom dan nies nafu li sfortunatament sa ma n-nies jilħqu l-pubertà kważi nofshom kienu jmutu. Dan nafuh mill-studji li saru ix-xara fejn hemm iċ-ċirku tax-xara li kien ċemiterju. Imma once li lħaqt il-pubertà jekk irnexxilek tgħix sem, int kont tgħix ħajja normali ta' xjuħija u kienu nies b'saħħithom. Interessanti, issa jiena qiegħda nittama illi dak illi sa nikol illum sa jservini l-komplement tal-ġurnata u sa nħossni b'saħħti u ma ħajkolli bżonn xejn iżjed. Tempju mhux sa nibni imma. Il-gidi, Issa jiena ovvjament meta ġejt għawat l-għek waħdu ħaniklu l-gidi. Imma dak iż-żmien eżatt irridu nibqgħu mal-awtentiċità ta' dak iż-żmien. Għallum il-ġurnata tinstama' naqas stramba li kull mem 3 elementi, ġifieri il-gidi, l-ilma. Imminti dak iż-żmien ma kinux jieklu għall-pjaċir qisu naħseb. Eżatt, dik ħaġa li ridna nifhmu u grazzi għal Josef li fimna li dak iż-żmien kienu jieklu biex jgħixu. Illum il-ġurnata nieklu ħafna midrabi biex nieħdu pjaċir, biex nissodisfaw is-sensi tagħna. Jiena, inti għamiltu li pulit, imma jiena jekk dak iż-żmien ma kellhomx pużati, mhix sa naqbdu bil-malfa. Okej, bidejja rrid. Domanda tajba. Mhux hekk? Nistiednek mela Ħanikol tuża jdejk. Ħabbidlu fil-grejn. Iva. Issa dan tiegħi, right? Tajjeb ħafna. Iżda vera qed it-toma. Hemm l-element eżatt tal-gidi vera. U ma naħsibx li vera inti semmejt is-sensi u hekk meta tkun qed tiekol, imma ma naħsibx li tidħol fiha meta inti tkun qed tiekol. To nourish yourself biex tieħu s-saħħa. Eżatt. Ma naħsibx li Il-moħħ jaħdem differenti. ħafna. Ara kemm evolvejna minn dak iż-żmien sal-lum, anke l-palat. Ħafna tajjeb, jiena fil-ġitari. Marħux biha. L-istudju tal-istorja u l-preistorja jaffaxxinawni wisq. Illum ħadd gost immur lura eluf ta' snin u nara, inxomm u nduq dak li naħsbu li kienu jieklu mis-sirijietna tal-bikri. If you're enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more. Ħajja waħda għal-pinnis.
The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta.